Il-proposti li fassal il-Partit Nazzjonalista brabta mas-settur marittimu huma favorevoli. Kien dan il-mod li bih ġew deskritti il-proposti li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch bħala parti mill-programm elettorali meta żar il-kumpanija Maritime MT, skola li toffri edukazzjoni u taħriġ lil nies biex ikunu jistgħu jaħdmu fil-qasam marittimu. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa mit-tmexxija tal-kumpanija li dawruh mal-faċilitajiet fejn iltaqa' mal-ħaddiema u l-istudenti u anke segwa kif jaħdem l-operat tagħhom. Flaqa li kellhom mal-kap tal-Partit Nazzjonalista il-ħaddiema ta' Maritime MT qasmu miegħu l-isfidi li qed jaffaċċjaw bħala skola fosthom nuqqas ta' letturi u nuqqas ta' interess f'dan il-qasam minħabba li l-karrieri marittimi mhumiex promossi biżżejjed fl-iskejjel. Dan apparti n-nuqqas ta' aċċess għal skemi ta' fondi u stipendji. Min-naħa tiegħu Alex Borch elenka numru ta' proposti li fassal il-Partit Nazzjonalista u li għandhom lan li jindirizzaw dawn il-preokkupazzjonijiet. Alex Borch tenna kif gvern immexxi minnu jassigura li fil-livell sekondarju fl-edukazzjoni jiġu offruti korsijiet fil-marittimu. Apparti minn hekk semma kif studenti li jidħlu jistudjaw fl-iskola Maritime MT jingħataw stipendju xieraq. Kompla jispjega kif gvern ġdid nazzjonalista jamalgama l-Maritime MT u l-MCAST flimkien sabiex jużaw ir-riżorsi ta' xulxin. Apparti minn hekk tenna kif Transport Malta taħt gvern nazzjonalista tkun maqsuma fi 3 awtoritajiet ewlenin, iffukati speċifikament fuq il-marittimu, l-avjazzjoni u l-art. Alex Borch tenna kif il-Partit Nazzjonalista jisaħħaħ dan is-settur billi espandi fl-AI, fl-LNG, Green Fuels u Digital Shipping. Finalment jinvesti wkoll f'lobbies fih dan l-IMO u anke fi Brussell. Fil-ġurnat li ġejjin ser ikunu qed inniedu proġett ambizzjuż ħafna fis-settur marittimu, però biex inniedu wkoll irridu naraw illi flimkien ma' Maritime MT inkun nistgħu nikkolaboraw biex pajjiżna wkoll ħares lejn Green Fuels, LNG, l-AI anke fis-settur marittimu sabiex ukoll ikun jistgħu jikkollaboraw u jkollna skilled workforce li jistgħu jaħdmu anke f'dan il-proġett ambizzjuż li fil-ġurnat li ġejjin ser ikunu qed inniedu fis-settur marittimu. Intant is-CEO ta' Maritime MT, Pauline Mikallef, faħret il-proposti li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista u qalet li se jkunu favorevoli ferm sabiex is-settur marittimu f'pajjiżna ikompli jissaħħaħ. Il-proposti li smajna llum huma interessanti ħafna, irid isir iktar enfasi rigward naslu għand l-istudent ta' età żgħira biex anka nagħtu dik il-passjoni tal-baħar. Il-pajjiż qiegħed f'mument fejn nistgħu nkabru dan is-settur, jiġifieri naħseb li huwa l-żmien opportun biex dak li jkun jaħseb kif nistgħu nkabru. Għal din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat mill-kandidati Ivan Castillo u Justin Xkembri.